Sofrit ġrieħi gravi b'daqqiet ta' sikkina li qalet minant bina ta' 16-il sena f'San Pawl il-Baħar. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 8:30 ta' filgħodu fid-dar tagħhom fit-triq il-Knisja, meta wara argument personali bejn iż-żewġ persuni, iż-żagħżugħ allegatament aggredixxa l-ommu ta' 51 sena b'sikkina u ferija gravi. Il-mara ittieħdet l-isptar b'ambulanza. Fuq il-bankina ta' quddiem ir-residenza fejn seħħ l-inċident kien hemm id-demm li x'aktarx kien tal-omm hekk kif ħarġet titlob l-għajnuna. Iż-żagħżugħ ħarab minn fuq il-post bil-karozza ta' missieru u rritorna lura d-dar satejn wara fejn ġie arrestat mill-pulizija. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata.